19 sena ilu l-eks-sindku taż-żejtun il-mibki ġewwa Tart trid attività fil-qalba taż-żejtun li taħbad fi żmien meta ssir il-kollezzjoni taż-żebbuġ għas-salmura u għall-għasir. Is-sindku preżenti taż-żejtun Joanna Juice qalet li minn dak iż-żmien iċ-ċelebrazzjoni evolvit u llum żejt iż-żejtun hija okkożjoni ferm mistennija li xtaqat il-familji tirrakkonta l-istorja tal-belt u tfakkar lil kulħadd fil-valuri komunitarji. Elenkat kif mhijiex biss festa taż-żejt u żebbuġ, iżda ċelebrazzjoni tal-ispirtu taż-żejtun ta' nies ħabriega, ta' wirt u ta' tradizzjoni li jgħixu kuljum, f'atmosfera ta' festa, bana u sfin folkloristiku, snajja u artiġenat Malti. Għandek l-għana tal-fatt u għandek l-għana ta' spiritu pront. L-għana tal-fatt Zeppi Spanjol dejjem jagħmlilna xi storja, dis-sena ħajanni fuq Fredu Abela li għadu kemmit għannej ieħor ħabib tagħhom. U l-għanna tal-fatt ovvja diki, un batem l-għanna tal-spiritu pront. L-attivitajiet jibdew is-sibt fil-għaxija bil-ħruġ tad-defile tal-Gran Mastru akkumpanjat mit-tnabar, daqqaqa, żeffina u l-miġema ta' raħala li ġorru żebbuġ lejn it-tuntir tal-Knisja Arċipretali ta' Santa Katarina. Imma x'jagħmel iż-żejt ta' żebbuġa Malti tan distintiv? Carmen Spiteri li ma' żewġ għandha diversi liqi bis-siġar ta' żebbuġ qalet li ż-żebbuġa Maltija il-bidni tikkontribwixxi lejn it-toma li joffri l-palat taż-żejt Malti. Però mbagħad fit-toma għandha dik it-toma partikolari. U aħna li nagħmlu hemm taqta' xinti kull żebbuġa għandha it-toma tagħha, minnu pepperish, minnu sweets. Anki l-ħlewi tradizzjonali Maltin bħal qaq tal-għasel, pudina tal-ħobs Malti dawn huma ferm infittxija. Rita tispeċjalizza fil-ħlewi tradizzjonali Maltin, tirrakkonta kif talmet tagħmel il-ħelu minn omma. U mbagħad niftakar għattila ma' tini naqar riċetta. Ommi ma tantx kienet ittik kollox, ta' lavorja it-tifla tagħha, imma mbagħad qalt li fidejk għax anki l-magna tagħha tatni wkoll. Giles jipproduċi minn 30 sa 40 kilo għasel pur Malti kull sena. Jispjegala huwa minnu li għandu proprjetajiet naturali li jfejqu. Properties li għandu huwa benefiċjali ħafna li jqret il-bacteria, il-virus u l-fungi. Il-festa folkloristika tnidiet mill-Ministru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali u Mboniċi ma' Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zarafa Ċivelli u s-Sindku tal-Kunsill Lokali taż-Żejtun. Il-Ministru Boniċi qal li din il-festa tgħaqqad l-artisti, tradizzjoni u komunità f'ċelebrazzjoni tal-identità Maltija. Is-Segretarju Parlamentari Alison Zarafa Ċivelli faħret li l-Kunsill Lokali taż-Żejtun li l-ħaddiema u dawk kollha involuti għall-impenn li ta' kull sena b'ħeġġa u professjonalità jorganizzaw din l-attività kulturali mill-isba'.